Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Telaq minn hemmhekk u mar fl-art tal-Ludija u lemm il-Ġordan u n-nies mill-ġid inġabret madwaru u kif kienet id-drawwa tiegħu reġa' beda jgħallimhom. Resaq xi Fariżej lejh u biex iġarbuh staqsuh jekk raġel jistax jitlaq il-martu. U ġibhom u qal: "X'ordnalkom Mosè?" Qalulu: "Mosè tal-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibgħatha." Imbagħad weġibhom Ġesu: "Minħabba li busija ta' qalbkom kitbilkom dal-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħalli l-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem." X'kien daħlu d-dar id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom: "Min jitlaq lil martu jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq il-żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatija ta' adulterju." Dal-Evanġelju eżisti li għadna kif smajna, qabel ma nirriflettu daqsxejn ftit fuqu, ċertament nista' nimmaġini forsi għal wħud minnkom u Evanġelju li iweġġa l-qalb tagħkom, forsi minħabba realtajiet li intom stess qegħdin tgħixu jew għextu fiż-żwieġ tagħkom, jew forsi anke minħabba realtajiet li wliedkom jew nies qrib li intom tħobbu għaddejjin minnhom. Allura dan il-kliem ta' Ġesu fejn qiegħed jurina iż-żwieġ kif jixtiequ Alla u Ġesu jurina anke li d-divorzju mhuwiex skont il-qalb tiegħu għall-bniedem u jurina anke d-dnub tal-adulterju. Din ir-realtà jista' jkun li forsi minħabba ċerta dbatija li wieħed ikun għadda minnha anke dal-Evanġelju jista' joħloq ċerta reazzjonijiet, però jew nifhmu ftit daqsxejn hekk dak li Ġesu qiegħed jgħidilna f'din il-kelma tiegħu waqt illi nkunu konxji anke tas-sitwazzjonijiet li aħna nistgħu nkunu għaddejjin minnhom. U l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid hija din: Ġesu mhuwiex insensittiv għad-dbatija tagħna. Però nixtieq li nħarsu f'din ir-realtà anke fejn tidħol id-dbatija ta' żwieġ u l-familja u ma speċjali l-koppji li jkollhom diffikultajiet serji fi żwieġ. Jekk għandna biex ngħidu hekk sitwazzjonijiet ta' koppji feruti biċ-ċirkostanzi li għaddu minnhom, dak tfisser li aħna għandna anke nferu il-verità x'qed nifhem biha. Jiġifieri minħabba s-sitwazzjoni diffiċli irridu nibdlu il-verità kif urjinna Alla, irridu nibdlu il-pjan ta' Alla għaż-żwieġ u l-familja? Ma naħsibx eżistijej. Ċertament illi inxandru l-verità kif Ġesu qed jagħmel dwar iż-żwieġ u l-familja kif jixtieq Alla mill-bniedem viżavi id-diffikultajiet illi ċerti koppji għaddu minnhom, nistgħu nħossu li dan huwa tisliba biex ngħidlek. Nistgħu nħosslu li hija verità illi b'xi mod qed tikkundanna. Però niftakru l-verità li jagħtina Ġesu titwassalna għall-ħelsien li aħna nkunu qegħdin f'konformità li nkunu qegħdin naqblu qegħdin naċċettaw lil Ġesu, ikollna relazzjoni miegħu u mbagħad nkunu nistgħu nilqgħu l-verità li jagħtina. L-iżball li nistgħu nagħmlu huwa illi pereżempju aħna nxandru l-Vanġelu ta' żwieġ u l-familja kif qed ixandru Ġesu, però mingħajr relazzjoni miegħu. Il-verità waħedha li Ġesu qed ixandar illum fil-Vanġelu tista' tweġġa' l-ħud. Però relazzjoni tagħna ma' Ġesu tfejjaqna u din hija l-aħbar it-tajba. Illi anke quddiem sitwazzjoni tibsa ta' separazzjoni, adulterju, divorzju, il-mulej qiegħed miegħek. Sew jekk int il-parti ħatja u allura l-mulej qed joffrilek anke l-konverżjoni u sew jekk int il-vittma, allura l-mulej qed joffrilek il-fejqana fil-qalb tiegħek. Ħaġa oħra li nixtieq hekk nenfasizza hija din li Ġesu meta jkellmuh dwar ir-realtà tad-divorzju ta' żwieġ, Ġesu jieħu lura qalb kollox għall-pjan oriġinali tal-Alla, meta jidhom fil-bidu ma kienx hekk. U nixtieq nagħmel dan l-enfasi li Ġesu qed jurina, Ġesu ġi biex jirrivelanna il-verità dwar Alla ma dwar il-bniedem u dwar ix-xewqat ta' Alla l-bniedem. Qed ngħid dan anke fil-kuntest kif Ġesu qed jagħmlu ta' żwieġ għax illum għandna biex ngħidu hekk
diversi nies anka fuq il-livell tal-liġijiet madwar id-dinja li qegħdin jipproponu biex ngħidu hekk realtajiet li fil-pjan ta' Alla mhumiex żwieġ, imma l-bniedem illum irid jgħid li huma żwieġ. Ġesu biex narfu l-verità ta' kif Alla jrid iżwieġ ħadna għall-bidu għall-ħolqien. Issa dina mhix kwistjoni biss ta' formola matematika ejja ħammorru naraw fejn ħanfittxu, imma Ġesu qed juħdilna għall-realtà tal-ħallieq. Ġesu mhux qed jagħmlilna statements of fact hekk fuq iż-żwieġ, imma Ġesu qed jurina li isma' iż-żwieġ ġie oriġinat mill-ħallieq, minn Alla nnifsu, mela l-bniedem ma jistax jaqbad din ir-realtà u joħodha fejn jritu, u joħodha fejn jritu maqtuħ minn Alla li minnu ħarġet ix-xewqa għaż-żwieġ u l-familja. Dak li Ġesu qed jgħidilna metilna fil-bidu ma kienx hekk. Xi qed jieħu kollox lura għall-pjan oriġinali ta' Alla. Ejjew aħna eżisti jinħeġġitkom li din il-kelma nilqawha mill-qalb. Ejjew il-kol kemm aħna niskopru il-qalb ta' Alla għaż-żwieġ tiegħek. Ġesu qal it-tnejn jitilqu jsiru ġisem wieħed. Ġesu qed jurina isbuħija tar-realtà tal-imħabba. Ejjew insaqsu lil nfusna l-kol kemm aħna mhu speċjali intom l-miżżewġin. Verament qiegħed tgħix dan il-żwieġ tiegħek li qed issir ħaġa waħda ma' martek u ma' żewġek. Vera hija sfida, imma nibqgħu sejrin hekk kulħadd ir-rasu, kulħadd kif jaħsibha, kulħadd kif iridu. Ġesu llum qed jgħidilna fuq dil-laqda li trid issir bejn il-koppja fi żwieġ. U dil-laqda teżisti ċertament tista' ssir mhux bil-qawwa tagħna l-bnedmin, imma bil-grazzja ta' Alla. Il-mulej Ġesu huwa u li jġib il-qlub tagħna flimkien, bil-qawwa tal-kelma tiegħu, bil-qawwa tas-sagramenti, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ejjew mill-qalb nitolbu u nixtiequ li Ġesu tassew ikun fil-qlub tagħna lkoll għax jekk qed fil-qalb tal-mara, jekk qiegħed fil-qalb tar-raġel isir Ġesu dak li jaqqat dik ir-raġel u dik il-mara flimkien fi żwieġ. U għalhekk il-koppja tagħżel biex tiżżewweġ bis-sagrament anka ta' żwieġ biex l-imħabba ta' bejniethom ma tkunx biss fuq livell uman imma ssir maquda ħaġa waħda f'Ġesu li huwa l-imħabba vera. Kif jgħidilna San Ġwan Alla u l-imħabba hija Alla eżisti. Nilqgħu dak li Ġesu qed jagħtina sabiex ir-realtà ta' żwieġ u l-familja anke fi żminijietna noħduha lura għall-pjan oriġinali ta' Alla u fejn din qed titkisser. Ma ninsewx li Ġesu ġie biex isalva, ġie biex iġib flimkien it-tifrik tagħna u jagħtina s-salvazzjoni li tiġi biss minnu, però niftakru mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn, inkluż ma tistax tgħix iż-żwieġ kif jixtieq Alla minnek. Mingħajr Ġesu ma tistax tgħix il-ħajja miż-żewġa tiegħek fil-milja kollha tagħha. Imma b'Ġesu dan tista' tagħmlu u l-mulej jagħtik islim.